Ebda ċaħda minn Robert Abela, daħal l-eluf minn allegat kriminal u eżatt ma li kixfuħ tat-Times Abela baqa' fommu magħluq. Iżda mhux hekk biss. Għad-domandi tal-Media Indipendenti u ta' Net News ma wieġeb assolutament xejn. Għalbiss li hu dejjem mexa b'korrettezza. Għalkemm fl-ebda ħin ma semma kif dan kollu seħ meta hu kien deputat parlamentari, konsulent f'Kastilja u konsulent legali għall-Awtorità tal-Ippjanar. Visibilment skomdu għall-aħħar waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ġurnalisti pressaw lil Robert Abela dwar il-biċċa plot ta' Ħażabbar meta ħareġ il-permess tal-Awtorità tal-Ippjanar għal Christian Borch iż-żagħżugħ li qed jaffaċċja akkużi serji fil-qorti. Kombinazzjoni illi waqt li kont qed tokkupa konsulenza legali mal-Awtorità tal-Ippjanar inti tħalt in the picture f'dik il-biċċa plot ta' Ħażabbar bħalma ddeskrivejta inti fil-ġurnata illi ħareġ il-permess. Għamilt deals oħra ma' Christian Borch, tista' tipprovdi rendi kont sħiħ tad-deals illi għamilt għalfejn qed taħrab milli twieġeb id-domandi. Ilna nagħmlu hekk l-istess domanda għal jiem sħaħ. Ma' Christian Borch, it-tieni domanda li għamilt inti jottilet domanda diġà weġibt illi kienet l-unika tranzazzjoni ta' proprjetà illi kont involut fiha. Fuq proprjetà staqsejtek, deals oħra. Deals oħra. Net News ilu jiem sħaħ jistaqsi lil Abela dwar dan id-deal bil-lider laburista jaħrab għal kollox mid-domandi. Kemm għadda żmien bejn il-konvenju trasferiment fid-deal ma' Christian Borch, Prim Ministru? Għaliex Prim Ministru qed taħrab kull mistoqsija. Dal-Prim Ministru tan-nies. Tnejn fil-ħodu u baqa' jaħrab milli jwieġeb b'mod ċaru tont għalfejn fil-jum illi ħareġ il-permess fuq persuna oħra huwa daħal għal din il-biċċa business fejn kien ċar illi kien ser jerġa' ibih. Għala xtrajt il-proprjetà f'Ħażabbar jekk Christian Borch kien diġà applika successfully għal permit mant il-Planning Authority u kien kisbu fl-istess ġurnata li int għamilt il-promise of sale. Għala ma applikajtx inti għal-proprjetà, inti indenjajt li taħbi l-interess tiegħek f'din li semmija proprjetà, irċivejt payments oħrajn mill-iżvilupp ta' din il-proprjetà. Aktar spin xejn ġdid minn dak li diġà kont spjegajt jiena stess. Fuq l-aħħar mistoqsija ta' Karn, għax isek ma trix tirrispondi. Assolutament. Il-fatti iswed fuq l-abjad juru illi minn dan id-deal Robert Abela daħħal 45,000 euro waqt li kien qed idawwar minimu ta' 17,000 euro fix-xahar mill-Awtorità tal-Ippjanar, kif ukoll waqt li kien qed jokkupa l-pożizzjoni ta' backbencher laburista u konsulent f'Kastilja. Issa, fit-tieni ġimgħa tal-kampanja, Abela kompla jaħrab milli jwieġeb jekk mhux se jkun qed javviċina lill-pulizija biex jinvestigaw u jnadda f'ismu hekk kif brabta ma' dan il-każ qed ifeġġu allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus. Ma weġibx ukoll għaliex m'għamilx due diligence u personali rigward dan id-deal. U ma weġibx jekk għamilx aktar deals mal-persuni l-oħrajn involuti f'dan id-deal. Madankollu, id-domanda ewlenija tibqa' waħda biex qed jaħbi aktar Robert Abela. Francisco Catania, Net News.